Fil-45 jum tal-ġuri ta' Jurgen Fenech, l-akkużat li kien il-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia 9 snin ilu, beda jixed l-akkużat innifsu wara nofsinhar, wara żvolta li qajmet tensjoni partikolari aktar kmieni. Fenech u l-ewwel xut li reset id-difiża fil-ġuri wara li l-ħamis wara nofsinhar il-prosekuzzjoni temmet il-provi tagħha. Eżatt qabel ma beda jixed Jurgen Fenech li mħallef Edwina Grima li qed tippresedi, iddeċidiet li ma kienx hemm bażi biżżejjed biex il-ġuri jiġi xolt kif talbet id-difiża wara li ġew investigati t-tablets tal-ġurati li seta' kellhom aċċess għall-internet. Wara ħin ta' tensjoni fejn l-attenzjoni fil-pajjiż daret fuq ir-rapportaġġ mill-awla 22 li llum kienet l-iżjed darba ppakkjata li mħallef ħarġet bid-digriet fi żvolta fejn ħafna kienu qed jaħsbu li se jitħassar il-ġuri tal-aħħar akkużat bl-omiċidju u li dwaru diġà ġew ikkundannati sentenzi ta' priġunerija 5 persuni oħra. F'dan il-ħin One News ġie informat li fuq ordni tal-Kummissarju tal-Pulizija, preżenza qawwija tal-Pulizija ntlemħet fil-qorti. Sa din it-tant waqt ix-xhieda ta' Fenech, l-avukata Ġanella Da Marco li tmexxi id-difiża għamlitlu diversi mistoqsijiet fejn beda jispjega li n-negozju tal-familja inbeda minn nannuh Tomas u wara kien missieru George li ħaħsieb meta dawn ukoll ġinies kien si juħrej li ħadd mexxija tan-negozju. Fenech qal li kien jaf lil Keith sa minn meta hu kellu 9 snin biss u f'ħajtu sar imprezzabbli meta feġġew problemi mediċi f'ħajtu. U qal li f'Settembru tal-2016 wara testijiet li għamel Keith u nstabulu affarijiet mhux normali, spiċċa introduċih mat-tabib ta' missieru li gwidah imur barra minn Malta għal iżjed eżamijiet mediċi. Meta tella l-Amerika, Jurgen qal li mar miegħu. U xehet li f'Novembru tal-2016 Caruana Galizia kienet kitbet fuq id-dijanjosi ta' Keith li ma ħadix sew. Fenech kompla li wara ftit ġimgħat Melvin Toma kien qallu li kellem lil sħabu u diġà jinħema pjan biex tinqatel Caruana Galizia imma riedu 120,000 euro b'Jurgen jgħid li qallu li se jkellmu lura. Fenech qal li fil-bidu iddeċida li ma jgħidx lil Keith iżda mbagħad ċempillu qallu b'dak li qallu Melvin. Skont l-akkużat Keith qallu biex imexxi. Ix-xhud tenna li meta wasal lura Malta u Melvin reġa' mar għalih l-ajruport. Fit-taxi qallu li kollox jinsab lest u li ħallas 30,000 euro minn butu. Qal li meta waslu l-uffiċċju tiegħu Fenech ta' 50,000 euro mis-sejf biex ma jbatix flusu u qallu biex jaqaf kollox għax kemm u anke Keith ma rridux konnessjoni ma' dawn l-affarijiet. Fenech kompla li wara ftit Melvin kien ċempillu qallu li ngħata xogħol mal-gvern. Ix-xhud ġie mistoqsi mill-avukat dwar dak li kien qal Melvin fix-xhieda tiegħu dwar l-episodju tar-ristorant Blue Elephant meta allegatament sejjaħ għal Melvin. Jien qatt mort ngħid il-qtil ta' Caruana Galizia u taħat, iddikjara Jurgen. Innota li fi żmien li semma Melvin f'April u lanqas biss kien Malta u kien siefer għal kważi xahar fosthom bejn il-15 u 22 tax-xahar. Hawn ġimuri ritratt mill-cruise li kien fuq f'dak il-perjodu, il-passaport u l-credit card li kien uża waqt li kien barra minn Malta mal-familja tiegħu. Storja avvintata imnalla lil giddib omru qasir, iddikjara Jurgen dwar ix-xhieda ta' Melvin. Mistoqsi kif daħal fil-każ ix-xhud qal li kien mar għandu Keith x'Kembri ftit wara l-qtil u qalu li għandu bżonn jgħaddi messaġġ lil Melvin. Fenech qal li naħseb li kien l-akbar żball ta' ħajti għax aċċettajt. U tenna li deep down kont naf li qed nagħmel ħażin tal-bejn il-basla u qoxrita u I knew it. Ħabba fek għamilt ħsara kbira lili nnifsi batti droga. Lura l-mistoqsijiet dwar meta sar jaf li Melvin kien qed jirrikordjah. Ix-xhud qal li ma kienx qed jinstama' nkwetat jew imbeżza għax is-saħħa tad-droga kienet qed taħdem. U qal li kien mar programmi varji biex ifiq fosthom barra minn Malta, iżda xorta waħda baqa' taħt il-vizzju u kien jixtriha propju mingħand Tewma. F'dawn iż-żminijiet ħajti spiċċat, qal Jurgen u bleħen miksur stqar li tilef il-fiduċja ta' martu u qata' l-kuntatt ma' wliedu. Żied li kieku ma ġejx arrestat żgur kont immut. Mistoqsi dwar il-proġett Electrogas u l-kumpanija 17 Black, ix-xhud ammetta lill kumpanija ETO iżda insista li din ma kellha xejn x'taqsam mal-proġett tal-Electrogas. Dwar l-ittra ta' Melvin Toma l-akkużat qal li hu kien jaf li qed jiġi rrikordjat imma ma kienx jaf li dan se jimplikah fil-qtil. Il-ġuri jissokta s-sibt filgħodu.